L-ewwel logħba tad-disa' ġurnata tal-Kampjonat Premier tlaqana ma' Champions Valletta u Sliema Wanderers. It-tim tal-Blues għadhom ġejjin minn żewġ riżultati negattivi kontra Hamrun u Mosta. Fil-waqt li Valletta ġejjin minn żewġ riżultati pożittivi, di kontra Birkirkara u kontra l-Ġirien Floriana. Passoltu tlajna nsegwu l-tim Belti għal-preparamenti l-qed iħejji għall-logħba tagħna. Ħadna l-kummenti tal-captain tat-tim nazzjonali Malti, Michael Mifsud. Ħanaraw x'kellu xi jgħidilna dwar il-partita tagħna kontra Sliema Wanderers. Michael, l-kummenti tiegħek dwar il-logħba tagħna. Nemmen li ħadkun logħba diffiċli bħal ma tkun kwalunkwe logħba. Ovvjament looking forward għaliha, noħorġu hemmhekk nagħbu l-logħba tagħna u tkun ġew riżultat.